Mela, li ħanamlu għada, inti s-sajjar nimmaġinu. Ħantlobkom tiġu ħdejja, ħat ikkompeti kontra Corazon. U l-verità, mbagħad il-mammi tkun illi ħatażel il-platt illi għamlu l-aħjar, ġifieri. Induqu. Titneħħi il-kappelli inti omma issa u ħanorsiġ. Mela, Ritjen. Mela, ħalli nġiblek il-fardal, ejja Corazon, ejja hawnhekk fin-nofs. Mela ħanibdew. Żgur ħadd irbaħ li Le, mela ilbes il-fardal, ejja hawnhekk Ritjen, ejja hawnhekk. Ejja hawnhekk ilbes il-fardal. Mela li għandkom din logħba tas-sak li għandkom hawnhekk, mela inti għandek il-pesto tal-aubergine u tal-brunġili ġifieri u inti għandek il-pesto taċ-ċili. All right, mela l-fardal il-bistuħi. Kulħadd fuq xogħol u l-best lingwanti x'aħna hawnhekk importanti. L-ġen importanti għandna wkoll il-kappell, issa kif ħatilbsu fil-każ. Ħanejnek naqra hekk kemm tella, suppost ittella l-bann immejja. Ħantella ħolek hekk. Or importanti ara kif ħatilbsu maħabilek. Għax għandek xarek x'intħall. Mill-ewwel għatlek kemm għandek xarek ħelu ma attent kif ħanattu hekk tista' sabat ngħinu wara. Ora għandkom minuta. Mela f'din minuta li se jiġri huwa dan. Għandkom hawnhekk laġin illi aħna sajjarna ftit ovvjament tas-sekondilu, ġifieri dan l-laġin issewwa lest, u mbagħad tidu tħaltu kollox laġin u l-pesto ħaltu hemmhekk skont, però mbagħad toqgħodu attenti ma titxħallat ħafna ħabba t-toma. Ġifieri trid toqgħod attenta. Mela, l-importanti jxallunna l-berners jekk jogħġobkom. Ekku, ħalli nkunu nistgħu. Tajjeb, dak korrekt lilek, mixawlin. Mela, 3, olli dejkom il-fuq. Abdu dija, kedejkom il-fuq. Ħanaraw, l-ewwel darba Corazon ħassajjar. 3, 2, 1, tlaqna! U hemmu 60 sekonda. Kif tridu, ħalli fil-libertà tagħkom. Mela mill-lider hawnhekk għandna li Ritjen li ġabdiet titfa' laġin u qed titfa' l-pesto. Itfa' kemm trid insomma, mhux ngħidlek kif taqbad tifat ukollu. Suppost titfa' qed jgħidu li suppost titfa' daqs marfa biżejjed tal-porzjoni. Imma jħablu lek apposta bil-produzzjoni. Mela, hawnhekk għandna l-Corazon li bil-kalma kollha. Li ma jaqtax isemmen jgħidu. Vera ekdi, vera ħalajlek l-opposti tu Corazon, sewa qalet. Għandna l-Corazon li tefat laġin. Mux saħan xiewle. Ma nafx, issa importanti ngħidilkom li fadalkom. Xiex? Għaddu il-mama. Sa naraw se jiġi minna wara miskina Mariella. Mela, 5 sekondi fadallek, 4, 3, 2, 1, 0! Skada l-ħin, mela. Itfa, mela, importanti. Fil-platt. Itfemmek, kif għalet ċisima, ma tox ċisima. Toġbit li di. Le, babew, nek kif għattilkom li ġen importanti. Issa Mariella tittiġi bl-umilta kollha dduq it-toma. U ngħidha b'umilta kbira, mela. Attenti tax importanti. Ħalli, mela, ħatibda Mariella, mela mek għandek il-platta Corazon, itfaħ fuq tfaw hawnhekk. Ħalli, forsi bda tagħmellek laġin. Mela ibda minn hawnhekk, Le, qed nagħmel VSF jiena għalli. Daqshekk ma kellek ċans, daqshekk, mela qed tiddiżinja kemm ħelwa. Mela ħatibda għaddu ta' Ritjen li għala l-akbar ħabiba ta' Corazon. U ħanaraw. Ma nistax niġġudika l-issa. Le. Sibna hawnhekk. Naftax x'inhu. ċili. Għatu mux ħafna. Nibda najt Ryan tgħid xejn. Ma jimpurtax oqgħod kanta bħal Corazon. ċili. Saw, benti tkanta wkoll, namlu x'ismu, namlu. Ħanejdlek kif niddeċidina. It-nej pikkanti ħafna, toma t-nej tajba. Ritjen iżjed ngħidlu salsa blaġini milli fil-fatt jina rajta nifatu kollu, u Corazon rajta bil-preċizjoni. U Corazon se tefet ftit inqas ukoll rajna, x'għamlet iż-żejt ukoll naħseb. Naħseb fuq il-kriterju, għax l-irrit nażel fuq il-kriterju ta' kemm tefet kwantità, naħseb tirbaħ Corazon, għax hemmhekk eżaġerat ftit. Mela, Corazon, mela tirbaħ il-logħba, mhux għax il-ma minna ġnajduha. Għaliex qalet il-verità u toqgħod magħha inti mal-verità. Mela, Corazon tirbaħ fil-kċina tagħna, proset, ejjew lura, ħudu postkom hawnhekk. Mela, ekku.
Tara hi. Rebħitlek imma. U kif, ismani, issa kif tħosso, kif Corazon, kif tħossa wara din l-sfida? Għajdi. Inħossni sodisfatta ħafna li nexxi li nagħmel dak il-plat diffiċli immens ta' ġin live għawek qudiem telespettaturi kolti ħafna f'dan il-messier ta' sibtek, sajf. Min jaf kemm jafu jsajru, min jaf kemm daħku bija. Min jaf Imma sodisfazzjon kbir li rbaħ din l-sfida, U inti? Jien, Minna ħatija? jiena għana rax ħanamel. Biex nibda, biex immur nħu naqra korsijiet ta' t-sija. Le, taf xamil issa bdaħu domand Corazon, ġista? Ejwa. Wara rebħed din l-sfida, ħatibda tiħu, ħagħatu l-korsijiet. Ġdellek nan? Gradwat il-issa. Eh? Gradwat. Nannu rajtu joxila l-Corazon, Gradwat, Xin semmu l-rebħeti? Soddisfatti, ħafna bija. U jien moħi mistriħ li d-dar għandi koka rebbieħa. Le, issa importanti li waqt li tibda tajdlek per eżempju sajja li għalek, l-essa bda sejar inti. Imma kifini fid-darek tejn, Corazon? U le, Corazon tinqeda biex il-sajjar ta' dik t-ċajt edha. Tinqeda biex il-sajjar, pero s-sajjar ħelti ħafna. Ġifiri minn irrid xi plattaġin bil-Bolonezi u hekk, ma tantx se tagħmilu l-Corazon. Le, Corazon. X'taf tagħmel li jien ngħidilha qisu tal-isptar kif is-sajjarin. Insajri la xaħġa, jien nkun kontenta x'kollox frisku, ħelti u hekk, tgħidu dan stajt ħabta Irid jiekol steamed broccoli, affarijiet hekk. Imma biex mhux naqbel. U le tajjeb, sorry. Għax is-sajjar ħelti. Ekku, imma dak huwa li kell kif suppost niklu, però ifhem, min irid jikol li kellek spicy u affarijiet hekk, ma jmurx għand Corazon. Għand Corazon spicy le, Le, xejn. Insewa, ġifieri Kollox m'għandix. tas-saħħa. Ekku. Mela, li forsi hekk qabel ma nikkonkludu anke dis-sezzjoni vera ħadd gost lejla tinsewx lejla għandha l-kunċert forsi anke ħanitkellmu nerġgħu fl-aħħar. Però nixtieqkom li tgħaddu messaġġ malajr lil Corazon ħabda minn Nannu Leli x'messaġġ taddila lil Corazon. Għadaw hekk dejk. Kważi, ma tantx għandi x'ngħaddila messaġġi. Għax tanti taf tieħu ħsieb tagħha nifisha. U jien dak li nawgurala li dejjem toqgħod attenta jien anke kif is-suq jekk tiġi għandi spiss. Għax jekk ma tiġix iċċempilli kuljum dik. Allora ngħidilha kor qabel toħroġ oqgħod attenta kif is-suq. Kif toħroġ mis-side street. Dak li ngħidilha taf kemm accident qegħdin isiru. Oqgħod attenta dejjem suq bil-mod għati ċansil ta' qudiemek. Mhux tibqa'. Mariella, mela kif is-suq inna, dik Jiena is-suq tajjeb lej, ġifier minn hekk mhux inkwetata, però jiena Corazon dejjem kelli ħafna serħan il-moħbija, anke meta kienet żejra, kienet tistudja wejda mingħajr bżonn sforzi mingħajr xejn, ġifieri minn veru konna xxurtjati f'dak is-sens. Allura sinċerament, meta nitlob mhux jekk il-kunċertu x'se jkun suċċess, għax dik naf li f'idejha u ħatamel l-almu tagħha kollha biex ikun suċċess. Jiena nitlob biss li jagħtiha s-saħħa biex nibqgħu narawha mixja l qudiem. Sakemm ikollha s-saħħa Corazon naf li tibqa' sejra. M'għandix dubju. Lucille? Aw, Etienne, tifla Lucille. Isallu għalli għamila. Ekku. Le, jiena l-Corazon nixtieqra l-ġitta d-dinja ġifieri. U taf li ndejjem Malija. Xtajdilhom Corazon malaj, tali huma. Naħseb illi tlita li huma jfissru affarijiet differenti għalija. Il-preżenza tagħhom fil-ħajja tiegħi kienet importanti u naħseb illum għalkemm jiena indipendenti u nagħmel l-affarijiet ta' rasi u għal rasi. Importanti wkoll li inti tħossok li dejjem hemm familja u ħbib li lesti li jissapportjawk minkejja kollox fit-tajjeb fil-ħażin. U naħseb dawn huma 3 persuni li nista' notfuqhom għal din it-tip ta' support bla kondizzjoni u għalhekk ngħidulhom grazzi naħseb illi persuni bħal dawn ma ssibhomx barra u laqas issibhom ta' spiss. Allura jok li għandi qed nowżhom ħafna. M'għandix dubju jiena vera ħadd gost, qatta daw il-partijiet magħkom, nawguralek ħafna affarijiet illejla l-kunċert. Iva. Awguri. Nista' ngħid xi ħaġa żgħira Mela, fil-kunċert. għad kollha, qabel ma tkantanna, x'ħan nisimgħu l-vuċi tiegħek issa. Ekku, da se jkun konċert kollu ta' mużika oriġinali bil-Malti, b'mużiċisti direzzjoni ta' Domni Gallia u sem ukoll għax se jippreżenta Daniel Kurkop, allura se jkollna laqta umoristika wkoll, se jkollna għandna skript vera tajjeb, jiġifieri il-lejla minn ġej se jiddiverti. Pjazza Teatru Real u fadar l-aħħar ftit biljetti, jiġifieri min jixtieq ixrihom mal-bib jew inkella online u ċerta li min se jiġi mhux se jiddispjaċih huwa konċert
proġett li ħinżel tajjeb żgur ma dawk li għandhom għal-album minn mużika bil-Malti. Dejjem nejnu kif dejjem ngħid jiena it-talent lokali. Kif jgħidu charity begins at home. Wara kollox huwa tajjeb illi inkomplu insostnu ħalli jkollna aktar talent lokali u jkollna aktar mużika Maltija. Jiena dejjem ngħid il-mużika Maltija għandna bżonn aktar u aktar u aktar. U bis-saħħa mhux fiċċa ma vera bis-saħħa ta' Corazon qed ikollha laqta oħra wkoll. Mela, għalik hawnhekk għandna il-leave-in conditioner, spray conditioner tad-ditta Code Zero Hair Interpreters, grazzi. Għandna wkoll, mela, xi tħobb tiekol inti l-aktar? Xi tħobb tiekol? Kollox ta' nħobb nikol, Lat ma l-aktar favorit. kut. Mela ħantuku kolik laħud biex mur hemmhekk ġewwa la Roma Restaurant. Tajjeb. Alright, u mbagħad għandna il-pizza, mela għażel pizza Petrus tiegħek, Maltija, marinara, Ukoll. special, tuna kiddies, pepe pepperoni, fungi, special, jew inkella Messikana, kwattu staġuni. Nażel. Għażel waħda? Fungi. Il-fungi għatek ukoll, ħansiba din il-fungi għatek ukoll. Mela, għandi wkoll il-fwiħa, grazzi għal Poland Waters Grazzi. Perfume, u żommhom la fil-kasta, għax Wow. ġabitkom bħala jnuna wkoll għara fl-istess waqt. U għandna wkoll, mela, għandek manicure biex mur għand Roseberry Grazzi. u wkoll għandek make-up session hemmhekk għand Roseberry. Proset. Grazzi li Roseberry wkoll qed daw ir-rigali. Mela, Grazzi. tihom ir-rigali ħajżommhom lok sa tanza kemm tilħaq tipprepara Corazon. Tilħaq tuħun nofxat kantanna kol. Illum biex xira għaw n-nannu kantaw fid-dar tan Fid-dar tan-nanna ċiġmil mela l-ħaqħu postok ħalli tkantanna fid-dar tan-nanna u fil-fatt sakemm Corazon. Ħan nisimaw il-vuċi sabiħa tagħha u nisimaw fid-dar tan-nanna jina nfakkarkom minn hawn ftit oħra aktar mistednin u ħafna aktar kurzitajiet fuq dak illi ma kontux tafu dwarhom il-personatajiet Maltin waqt dan Sibtek Sajf. Imma issa bi pjaċir ukoll għan-nannu Leli u għalikom la tisseguna ħan nisimaw id-dar tan-nanna. Corazon. Kif tidħol tabita ħmar twil tħossok tal-ġobalazz fl-intrata ssib kradenza kbira msakra bil-katnazz u fuqa gwarniċ maħdum bid-deb u l-iskultura u l-mara ta' ġufih tistħajjela irġa mill-pittura fid-dar tan-nanna. Hemm xovinier tal-kewba motti b'dojler ir-rakmat u għad kbir ta' ritratti li fakruha fil-passat ta' meta laħqu tfal, meta hi qadet parrina, meta ommi qadet bridesmaid fit-tieġ tal-kuġina. Fid-dar tan-nanna selot antik motti bil-plastik borma tek fuq in-nar, grandfather clock li xini dog tossu irijiet id-dar u tlet titfal jilabu noli jistabew fit-tellijiet li joħolqu il-portieri li jituna it-sijiet. Fid-dar tan-nanna Fid-dara ċraġel bit-turban fidu bozza tal-kamin u taħtu s-sendu font fejn isakru t-tfal imqarbin mal-ħajtem kurċifis li bħalu ma tantx issib meta tgħaddi minn quddiemu qis li trodlu s-salib. Fid-dar tan-nanna fil-ċina television żgħir minn dawk ta' bla kulur tixelu u titwi l-ħwejjeġ ta' ġol friskatur u jisa Corazon issa ħallik minn dak il-ktib għaliex dal-waqt se jidlam ejja b'siġġu wara l-bib. Fid-dar tan-nanna selot antik motti bil-plastik borma tek fuq in-nar, grandfather clock li xini dog tħossu irijiet id-dar u tlet titfal jilabu noli jistabew fit-tellijiet li joħolqu il-portieri li jituna it-sijiet. Fid-dar tan-nanna selot antik motti bil-plastik